Dakinhar stess ġara li t-tnejn minnhom kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju l-bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Lilek infaħru Alla, lilek infaħru, ismek inxandru, emilek tal-għaġeb inħabbru. Il-kelma tal-Alla, jew aħjar il-Bibja. Iva, mod ieħor kif nistgħu nitolbu huwa permezz tal-Bibja. Nistgħu naqraw silta, jiġifieri biċċa, u nirriflettu fuqha jew insibu xi salm u nitolbu bih. U jekk m'għandekx din, il-kelma tal-Alla tista' ssibha fuq l-internet jew inkella tniżżel xi app fuq il-mowbajl tiegħek. U bilħaq biex ma ninsiex ngħidlek, il-kelma tal-Alla tista' titlobha mhux biss il-Knisja imma wkoll id-dar fejn toqgħod int fil-kamra tiegħek. U meta nitolbu bil-Bibja, inkunu qed nisselfu l-istess kliem ta' Alla biex nitkellmu miegħu. Għalhekk ejjew inkunu ħbieb tal-kelma tal-Alla u nkunu fejn inkunu u nħossuna kif inħossuna, infittxu dejjem ir-rifuġju u l-għajnuna tagħha.